Il-fatt li Robert Abela stqar li m'għandux għalfejn jikkonsulta mal-Parlament juri kemm f'pajjiżna għandna gvern superf u arroganti li ma jrid jikkonsulta ma' ħadd. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis filgħodu għamel diskors fil-Parlament dwar il-pjan ta' Rkurpu mill-COVID-19 kif ukoll il-fondi Ewropej. Dawn il-fondi tal-pakkett Ewropew huma riżultat tal-viżjoni li dejjem kellu l-Partit Nazzjonalista, viżjoni li l-Partit Laburista ħadem bħiltu kollha biex ma sseħħx. Prim Ministru, aħna ħdimna biex tħallna fl-Unjoni Ewropea waqt li intom opponejtuha. U donkom għadkom sal-lum ma tistawx tifmu għaliex aħna ħdimna biex pajjiżna ikun postu fl-Ewropa. Għaliex l-Ewropa mhijiex tal-kabinett, mhijiex tal-Gvern. Il-fondi Ewropej mhumiex qegħdin hemm biex tużawhom kif jiftlilkom mingħajr konsultazzjoni. U allura aħna nibqgħu ninsistu li għandha ssir konsultazzjoni ta' veru mal-imsieħba soċjali kollha kif ukoll ma' l-oppożizzjoni. Bernard Grech saħaq li l-fatt li l-Partit Laburista jiddeċidi waħdu fuq pakkett finanzjarju daqshekk importanti mingħajr ma mbarka fuq diskussjoni wiesa dwar dan il-pakkett kif għamlu pajjiżi oħra dan huwa inkwetanti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-mod kif il-Gvern mexa b'dan il-pjan ta' Rkurpu qed juri tmexxija tad-dilettanti għaliex anke hawn għal-Labor qisu xejn mhu xejn. Ressaqtuh tard u bla konsultazzjoni. Inqitajtu min-nies u mill-stakeholders. Qed tħossukom elitisti għaliex minn għalikom ser taħdmu kollox fil-kabinett. U wara tiġu għandna u quddiem pajjiżna bil-froġa lesta. Bernard Grech saħaq li l-poplu Malti u Awċi kollu jrid politika aktar serja, politika fejn aħna niftħu id-dialogu u mhux noħonquh. Nitolbu li l-Gvern josserva l-liġi Ewropea u d-diċenza bażika li jrid juri lill-stakeholders kollha u jerġa' jmur lura biex jikkonsulta magħhom u jressaq pjan rivedut. Intant tal-partijiet kbar ta' dan id-dibattitu, il-bankijiet tal-Gvern kienu kollha vojta, bid-deputati u l-Ministri Laburisti totalment assenti minn din id-diskussjoni tant importanti.